Wara l-aħħar każ ta' priġunier li nstab mejjed fiċ-ċella tiegħu, l-14 il-mewta fil-ħabs ta' Kordin f'dawn l-aħħar 3 snin qed tikber il-pressjoni fuq il-Ministru Byron Camilleri biex jerfa' r-responsabbiltà u jitlaq mill-pożizzjoni tiegħu. X'fatt irid iktar il-Ministru? X'fatt irid iktar? Żball wieħed sar illum li l-Ministru tal-Affarijiet tal-Intern kellu jitlaq qabel is-Sur Dalli u jmorru hand in hand jagħtu riżenja lill-Prim Ministru. Flimkien. Għaliex ir-responsabbiltà il-Ministru ddeċieda li joħodha miegħu għaliex iddefendih bis-siġġu araw il-gazzetti, iddefendih fuq is-siġġu, iddefendih fuq is-sodda. Merina meta qalilna mhux vera, iggiddibna. Uża l-esperti tiegħu, uża l-konsulenti tiegħu biex jipprova jgiddibna. U għalhekk il-Ministru sa mhux tenibbli. Il-Professur Andrew Azzopardi meta kien intervistat waqt il-programm Kontra Kurrent kien ċar ħafna fi kliemu, kif l-istess kien il-preżentatur Peppi Azzopardi. Mhux tal-istess opinjoni, però il-Ministru Ian Borch taqbel magħhom. Għandi rispett lejn Peppi u rispett lejn Andrew. Byron naħseb li huwa wieħed mill-aqwa ministri li għandu dan il-gvern, nixtieq nirringrazzjah għal-ħidma li qed jagħmel. Wara tant stejjer xokkanti mill-ħabs, wara tant imwiet taħt it-tmexxija tiegħu, Alex Dalli sospenda lilu nnifsu minflok tneħħa mill-kariga. Dan issospenda lilu nnifsu. Dik tfisser illi jista' jkun jerġa' jiddeċiedi li jerġa' jidħol. L-għamilha hu. Ġifieri ddeċidejt li noħroġ, jien iddeċidejt li noħroġ minn hawn. Ġifieri għandi ċans nerġa' nidħol. Ftakar li imma ftakar riżenja ifisser ammissjoni ta' xi ħaġa. Imma ġifieri dik tinkwetani. Kellu jkun hu li jitlaq għaliex il-Ministru Byron Camilleri baqa' maħa ebda azzjoni u baqa' jiddefendih. Kif l-istess għamel il-Prim Ministru Robert Abela li anke meta l-imwiet f'Kordin kienu diġà laħqu ammonti xokkanti baqa' joħroġ onqu għad-direttur tal-ħabs. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Arun Jose, l-Indjan ta' 32 sena li nstab mejjed fiċ-ċella tiegħu f'Diviżjoni 4 huwa miżżewweġ u għandu żewġ titfal u kien ilu madwar xahar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Stqarrija maħruġa mill-istess faċilità qalet li dan jidher li kien każ ta' suwiċidju. L-Indjan instab mejjed għall-ħabta tas-6:30 tal-4 filgħodu. Intant waqt li kien intervistat minn Rodrika Ġuse, Peppi Azzopardi wassal dan il-messaġġ lil priġunieri li jinsabu mbeżza fil-ħabs minħabba din is-sitwazzjoni li kompli tiggrava. Għax ħafna priġunieri bħalissa qed jarawna. Tajjeb, nixtieq ngħidilhom. Issa huwa ċans li titkellmu. Issa huwa ċans li toħorġu tgħidu minn jekk rabtek ma' siġġu oħroġ ħajda, tibqax tibża. Jekk salbek ma' sodda u libsek ħarqa oħroġ għajda, murixida, tista' titlob kif talbu dawk l-4 priġunieri bil-permezz anka tiegħi illi qabdu lill-familji tagħhom jgħidulhom ixemplulna. U aħna naraw li intom jiġu l-pulizija u tagħmlu l-statements. Daw l-eżempji li semmejtu ma seħħew, le? Mela, seħħew għalhekk qed ngħidilhom daw in-nies intom li rajtu li l-immigranti jissawtu, tkellmu, issa tistgħu titkellmu. Kien Tajjer, Net News.